Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista u l-avukat tal-familja Caruana Galizia Jason Azzopardi xehed dwar il-biża u l-inkwiet psikoloġiku kkaġunat minn iitri anonimi ta' mibegħda il rċieva bil-posta mingħand persuna fuq bażi regolari għal 7 snin sħaħ. Dan hekk kif qorti ċaħdet it-tieni talba libertà proviżorja li saret mill-akkużat illi bagħat iitri lil diversi persuni pubbliċi fosthom 4 deputati tal-Partit Nazzjonalista. Il-Maġistrat Estrid May Grima semet li l-Jason Azzopardi jixhed fil-kumpilazzjoni tal-provi kontra Joseph Mary Borch ta' 70 sena mill-Belt Valletta u għatresa l-qorti l-ġimgħa li għaddiet u jinsab mixli illi bat it-tri mimlin velenu fil-residenzi privati ta' deputati tal-oppozizjoni Pepe Fine Kadami, Jason Azzopardi, Karol Aquilina u Ryan Kallus, President tal-Aqda Repubblika Roberta Aquilina, kif ukoll l-artikolista tal-Gazzetti u kritiku tal-Gvern, Professur Kevin Kassare. Fil-qorti Jason Azzopardi saħaq illi l-ittri beda jirċevihom ftit wara l-2014 b'mod regolari b'kalligrafija distintiva fuq l-envelops kemm id-dar kif ukoll fil-Parlament. U spjega illi l-ittri kienu jaslu fl-intervalli regolari ta' 3 xhur u dejjem kienu miktubin it-tajpjat fil-waqt illi l-indirizz fuq l-envelop kien ikun miktub bl-idejn. Azzopardi spjega li anke s-sieħba tiegħu kienet qed tirċievi l-ittri msemmija fejn insulentaw ukoll il-ġenituri tagħha fil-waqt li suġġerixxa illi l-propaganda politika kienet influwenzat lil akkużat u nsista li ħafna kliem kien jirrifletti l-gideb illi kien imdorri jisma' fuq stazzjon politiku. Mistoqsim il-Maġistrat Jason Azzopardi spjega illi fl-ittri kien ikun hemm miktub li xi ħadd kienet isegwih u jaf fejn joqgħod b'ħafna mibegħda minn xi ħadd illi kien jieħu ħafna mill-ħin tiegħu biex jiktibhom. U spjega illi minkejja li hu ma żammx l-ittri għax ma rridx li jagħti xi forma ta' rikonoxximent lill-awtur tagħhom, is-seħba tiegħu żammet waħda minn 3 ittri li rċeviet, ittra illi aktar il-qudiem natat lill-Pulizija. Il-każ se jkompli f'Diċembru bix-xhieda tal-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina.